Rapport ippubblikat fil-jiem li għaddew mill-Kummissjoni Ewropea jikkonferma l-problemi li ilhom preżenti fis-sistema edukattiva ta' pajjiżna għal snin sħaħ. Il-Kummissjoni Ewropea tgħid li r-ristrutturar tal-ekonomija Maltija ġabet magħha problema partikolari, dik li min-naħa qed ikun hemm talba għal ċerti tipi ta' ħaddiema u dik li fuq naħa l-oħra hemm ħaddiema b'nuqqas ta' ċerti ħiliet. Din il-problema żied il-Kummissjoni Ewropea komplet tikber minħabba il-fenomenu li f'Malta teżisti rata għolja ta' studenti illi jitilqu kmieni mill-iskola u rata baxxa ta' studenti li jkomplu bl-edukazzjoni terzjarja. Il-Kummissjoni tgħid li pajjiżna m'għandux sistema li permezz tagħha jiġbor u janalizza informazzjoni dwar il-fenomenu ta' żgħażagħ li jitilqu kmieni mill-iskola. Skont il-Kummissjoni Malta se jkollha strateġija biex tiġġieled din il-problema sa tmiem din is-sena. U dan minkejja li pajjiżna ilu snin sħaħ jirreġistra l-ogħla rata ta' studenti li ma jkomplux jistudjaw fl-Unjoni Ewropea kollha. Fil-fatt il-Kummissjoni Ewropea stess tajt li pajjiżna m'għamel l-ebda progress biex jilħaq il-miri tal-Unjoni Ewropea għal dawk li huma żgħażagħ li ma jkomplux jistudjaw u għal dawk li huma żgħażagħ li jkomplu jistudjaw f'livell terzjarju. Il-mira tal-Kummissjoni hija li jkunu 29% iż-żgħażagħ li ma jkomplux jistudjaw. F'pajjiżna iżda huma 37% iż-żgħażagħ li ma jkomplux jistudjaw. Fl-istess ħin il-Kummissjoni Ewropea timmira li 33% taż-żgħażagħ jkomplu bl-edukazzjoni terzjarja. F'Malta iżda huma 21% illi qegħdin ikomplu bl-edukazzjoni terzjarja. Ftit tal-ġimgħat ilu l-Partit Laburista nieda l-garanzija ta' xogħol, tagħlim u taħriġ liż-żgħażagħ kollha illi jkollhom 16-il sena, inizjattiva maħsuba biex tindirizza dawn il-problemi identifikati mill-Kummissjoni Ewropea.